Il-Ministru responsabbli għall-affarijiet tal-konsumatur Helena Dalli tiġġustifika iż-żieda fil-prezz tal-fuel ta' 4 ċenteżmi kull litru. Il-Ministru Dalli tiġġustifika din iż-żieda billi f'kumment ma' Net News qalet li l-prezz tal-fuel f'Malta hu wieħed mill-orħos fl-Ewropa. U li tagħna għadu fost l-orħos, jiena naħseb illi hija xi ħaġa li hija ġustifikata. Nirringrazzjaw illi s-sitwazzjoni illi mhux ħajkonna nollu koll elettriku. Il-Ministru responsabbli mill-affarijiet tal-konsumatur komplet tiġġustifika din iż-żieda fil-prezz tal-fuel billi minflok semmiet li l-Gvern raħħas il-kontijiet tal-enerġija u skont il-Ministru wkoll diġà saret il-qalba tal-power station għall-gass. Taf li sar trasferiment għall-gass. Iżda ma' Net News il-Ministru Dalli ma semmitx li l-power station għadha ma bdietx taħdem bil-gass LNG imma għadha taħdem bil-heavy fuel oil. Ma semmitx lanqas li traħħis fil-kontijiet tal-enerġija raħsu grazzi wkoll għall-interconnector li jgħin il-pajjiż jixtri l-elettriku bl-irħis. Il-prezz internazzjonali ta' żejt hu anqas minn nofs ta' dak li kien 3 snin ilu. Jiġifieri suppost il-poplu għandu jgawdi minn traħħis fil-prezz tal-fuel u mhux ikollu żieda kif fil-fatt ġara.